Is-sena 2024 kienet sena li ġabet magħha mwiet ta' numru ta' persuni li kienu prominenti f'pajjiżna fost dawn hemm ex-politiċi, oħrajn mis-settur tal-midja u dawk mill-qasam teatrali. L-eks ministru u eks-deputat mexxej tal-Partit Laburista Joe Brincat ħalla din id-dinja fl-età ta' 80 sena fit-2 ta' Awwissu. Fl-istess xahar miet il-kap ta' rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta Lorenzo Vella fl-età ta' 43 sena. Ħalla din id-dinja wkoll f'Settembru l-eks membru parlamentari u l-eks sindku ta' San Ġiljan Karl Guder fl-età ta' 45 sena. Fit-30 ta' Awwissu Malta mbagħad inħasdet bil-mewt ta' żagħżugħ Jake Vella li kien rinomat il-qalb tajba tiegħu minkejja l-kundizzjoni li ħakmitu minn età żgħira. Jibqa' nfakkar għal attivitajiet sportivi u inizjattivi sabiex jinġabru l-flus għal karità. Dawn l-aħħar 3 persuni ingħataw rikonoxximent wara mewthom mill-Istat f'jum ir-Repubblika. Persuna oħra magħrufa għal karità li ħallietna matul din is-sena kien Dunan Sejkel, il-fundatur tal-Fundazzjoni Nazzaret. Fit-23 ta' Lulju ħalla din id-dinja l-artist Mark Mallija fl-età ta' 59 sena. Il-kantant Joe Kutajjar ukoll ħalliena din is-sena fl-età ta' 83 sena fis-7 ta' Marzu. Kutajjar flimkien ma' Helen Mikallef kien irrappreżenta lil pajjiżna fil-Eurovision tal-1972 bil-kanzunetta l-imħabba. Ħallew din id-dinja wkoll il-mużiċist Semi Murgo li kien sinonimu sew mal-mużika jazz. Mużiċisti ieħor li ħallina din is-sena kien il-maestro Vini Vella. Fit-18 ta' Novembru tħabbret il-mewt tal-ġurnalist veteran sportiv fix-xandir Mario Meli fl-età ta' 84 sena. Hugh Caruana, persuna oħra rinomata fl-isport bħala ex-plejer tal-futbol miet fl-età ta' 78 sena fit-23 ta' Awwissu. One News isellem il-memorja ta' dawn il-persuni flimkien ma' oħrajn li ħallewna din is-sena.